In-Nazzjonijiet Magħquda qed timmira li sal-20 ta' Settembru fil-Libja ikun iffirmat ftehim ta' gvern ta' għaqda biex bekk sa xahar wara il-gvern ġdid Libjan jibda jopera b'kunsens. Għal dan Bernardino Leon trat il-Marokk fejn appella lil fazzjonijiet rivali fil-Libja biex iħaffu l-proċess tal-għaqad ta' paċi li ilhom li bdew minn Jannar li għadda. F'kummenti ma' One News Joe Manjon, il-mibgħut speċjali tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Malti, saħaq li huma mistennija diversi diffikultajiet fil-proċess. Ma ninsewx li t-trattat li għandna bħalissa li huwa l-5 wieħed. Ġie inizjalat biss għadu u ġie inizjalat min-naħa waħda. Gvern il-GNP ta' Tripli għadu ma tax il-kunsens tiegħu għal dan it-trattat. Għaliex qed irrid li jdaħħal emendi, issa meta tara l-emendi huma ħorox. Uħud mill-emendi jikkonċernaw il-leġittimità tal-Parlament ta' Tobruk u l-kompożizzjoni ta' awtoritajiet Libjani. Il-laqgħat tal-partijiet rivali Libjani mistennija jkomplu fil-jiem li ġejjin fejn huma mistennija jipproponu n-nies li jixtiequ jokkupaw il-karigi tal-gvern bit-tir li jintlaħaq kunsens bejn il-partijiet kollha. Għalkemm hemm il-GNC ta' Tripli ma jridx japprova dan it-trattat. Hemm diskussjonijiet għaddejjin ma' ċertu nies fih dan il-GNC ma' Bernardino Leon u t-tim tiegħu, għadni kif irċevejt messaġġ issa, li jistgħu jwasslu biex jiġi firmat it-trattat min-naħa tal-GNC wkoll, però mhux mill-GNC kollu. Hemm id-diviżjoni u l-polarizzazzjoni immensa fih danhom ukoll. Il-paċi fir-reġjun mhijiex l-unika raġuni għall-appell ta' Leon, hekk kif ir-rappreżentant tan-Nazzjonijiet Magħquda qed jisħaq li l-ftehim se jwassal biex jonqsu sew l-inċidenti ta' mijiet immigranti li ta' kuljum qed jitilfu ħajjithom huma u jippruvaw jaqsmu l-Baħar Mediterran biex jaħarbu l-mewt minn pajjiżhom. Leon nagħmilha ċara li mhijiex soluzzjoni li l-Libja titmexxa mill-militar u għalhekk irid jintlaħaq ftehim issa.